Wara iżjed minn 30 sena ta' stennija, il-Crafts Village f'Taqali ser jerġa' jieħu l-ħajja u minn żona abbandonata b'inqas minn 20 operatur jibda jelqa' fih ma' 70 operatur u għadd ta' spazji rikreazzjonali għall-familja kollha. Permezz ta' dan il-proġett ta' reġenerazzjoni, is-36 tomna ta' art li kien mibnu fuqhom il-Crafts Village inħattew għal kollox biex issa għaddej proġett li ser jerġa' jpoġġi dan il-post fuq il-mappa turistika ta' pajjiżna. Proġett li qed jara li s-servizzi tad-dawl, tal-ilma u l-infrastrutturi tal-informatika jsiru mill-ġdid, kif ukoll il-bini ta' reservoir li se jilqa' fih l-ilma tax-xita. Joan Haber, waħda mill-operaturi li ilha tmexxi negozju artiġjanali fil-Crafts Village għal iżjed minn 30 sena, stqarret ma' News li dan il-proġett kien xaqta tama biex dak li ħadmu għalih jerġa' jieħu l-ħajja u jkunu jistgħu jkomplu jibnu fuq u lieda. Jien kuntenta ħafna x'inna nistennew ħafna snin innaw minn 1980 u minn dejjem qalulna li jridu jaqgħu dawn il-units tagħna. Fil-fatt ħanwaqgħu biċċa li tajba ħanħalluha xi hija kbira. Għandna fabrika oħra li ħanadduha lit-tifel li għadu żgħir, l-oħra ħanadduha ġiex tfal oħra li għalissa għadhom qegħdin jaħdmu fix-xogħol tagħhom sakemm hawnhekk isir ix-xogħol, ħalli mbagħad inkunu għaddejna u għalmenu tajnihom xi ħaġa li hija funzjonabbli ħafna iktar mill-li qatt kienet. Il-perit tal-proġett Ivan Bartolo spjega li dan il-proġett qed isir b'nefqa ta' madwar 12 miljun euro li qed ikunu maqsuma bejn fondi Ewropej u investiment tan-negozjanti. Mela llum ħadna dak fidejna biex niżviluppaw mill-ġdid il-proġett sforz ta' fondi tal-Ewropa għandna aktar minn 8 miljun euro fondi plus iktar minn 4-5 miljuni se jonfqu t-tenin stess biex jerġa' jiżviluppa ruħu dal-post u jerġa' jieħu ħajja li minn bħalissa għandi kważi 20 unit li qed jaħdmu jitelaw għal 76 unit. Il-perit tal-proġett żied jgħid li bl-għajnuna finanzjarja li tal-gvern lin-negozjanti biex jiżviluppaw il-binjiet tagħhom fil-Crafts Village kienu bosta li għamlu kuraġġ biex jerġgħu qajmu n-negozji tagħhom fuq saqajhom. Kien hawn tenant partikolari li ma kienx jiflaħ jiżviluppa l-unit kien beħsibu jagħmel ftit embellishments kemm jaħdem mar-regoli tal-kuntratt li għandu magħna. Sforz id-diskussjoni li kellna miegħu u l-fatt li hu għandu t-tfal tiegħu li xtaqgħu jidħol fin-negozju irnexxielu jibbenefika mill-grant li se settieħ il-Malta Enterprise li minflok jagħmel embellishment biss tal-faċċata se jwaqqa' u jibni mill-ġdid u jagħmel succession plan biex il-xogħol kollu mbagħad jimxu fuq it-tfal tiegħu. Dan huwa raġel 64 sena llum. Fi żjara li għamel il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona, stqar li hu evidenti li x-xogħol miexi b'ritmu maġġel u qal li wara xieren ta' snin minn simum bosta gvernijiet preċedenti, ir-reġenerazzjoni tal-Crafts Village se tkun paġna ġdida għall-artiġjanat Malti f'pajjiżna.